Dr. Remarki, l-onorevoli Reja Bela. Grazie, Sir President. Jena ħat pjaċin sellem il-kollega, l-onorevoli Ivan Bartolo, li għandiku rispet kifu kol biberija. Ma meta beda jsemmi l istorja ħelwa tal-ħames bozzot, ħadni l-ura ta' meta kont naqra l istejjer ta' Peter Penny. Meta da' meta f-situazzjoni fejna għanna li t-debatti u t-diskuti u t-proponi sa' ċertu puntu Nibqaw ankrati f-Neverland illi ovvjament, l-ideal l-inħabtu dawn il-ħsibiet fl-imkien. U għabieġ mmeċu l-qoddim, l-liġietu l abbozzi biex finalment jibbenefikaw il nies U għieġe għalġeħi s-serjeta, issa nħarsu l-qoddim, nkunu pozittivi, u niddiskutu diskutu issa propjament din il-reforma dwar dalat tal-autorita ta' dijar. Qabel ma nibda nitkellem fuq din ir-riforma u l-ħtieġa tagħha, xtaqt la qabel xejn nagħti ftit stampa ta' dak li sar u li għamilna fil-qasam tal-akkomodazzjoni soċjali f'pajjiżna. Nibdew biex insemmu gvernijiet laburisti fis sebajnijiet meta ġiet waqfa propju l-awtorità ta' djar. Illum fuq aktar bħala l-awtorità tal-akkomodazzjoni soċjali u dik anke affordabli. Għalli xillum et nsemmu daħħanna l-kelma affordabli. Affordabli għal-fat. Għax il skemi u beneficji oħrajn ta' sussidju mill-autorita li għam l-akkomodazzjoni affordabli għal-ċittadini għan barra. Bħal per eżempju, sussidju fuq il-kera, grants għal-first-time buyers, U sostenni uħor li nistaw, u semmi aktar tart f'dan il-diskors ti għaj. L-onorevo li butiġiġ semma u koll... Le, ma semmeġ bossot, ma semmeġ bossot. Ma semmejt illi x-xemx ma t x-xar s-nini il x-xemx propju t-tellaċħa ktar minna x-xar s-nini propju fl-1976, il-gvernijiet laboristi. Orajt, ħolqu l-autorita ta' djar. Bat fil-parlament propju biex t-kontribuixi għat-tiskieħ ta' s-soċietajiet mal-tin samit waqif taħħa. ninsellem fil-fat, u daw ħafna minn għet t specialment anzjani, jiftakru l-ex-ministru Patrick Holland, illi taħtu ġit strumentata l-autorita ta' djar. Niftakar fejn l-autorita, kella l-uffiċi niftakar għal-Bavira, imma l-lum il-ġurnata jgħal-Furjana. Kien propju taħt il-gvern laburista li nataw diversi akkomodazzjonijiet soċjali fil-blokok madwar Malta u Għawdex. Konna nsejħu u għadna nsejħu iktar komuni bħala il-Housing Estates, minn jaf kem konna nilabu u fil-pjazzet, u għek, kun il-taqaw. Illum inħar lejn dawn il-blokok fil-komunitajiet tagħna monument ħaj ta' gvernijiet laburisti li mexxew l-ideal soċjalista u enu lil bosta familji li dak iż-żmien kienu f'riskju kbir ta' faqar. Żmien ħafna differenti mill-lum u d-dime qed nara ħafna anzjani jirrikonoxxu il-problemi soċjali ta' dak iż-żmien għet nsemmi dan kollu biex propju il-poplu jiftakar minn fejn tlaqna. Biex nkunu nistaw naddu di l-istoria u s-sucċess fl-okkomodazzjoni soċjali ta' pajizna li z tal-lum, it-tfal tal-lum u l-dok ta' l l l l warajna. L-okkomodazzjoni kienet wahda minn kollana skieħa ta' inizjativi u benefiċi soċjali li dak-izmin il-kabinet ta' domin of meċxal l għax il-li l il-priorita ija li jikollna li jindokra l-ħaddim u l-batut. Illum il-ġurnata dawn l-oqsma għad ta' kol jum f budget li għamilna f'dawn l-akħar għaxar snin. Ma neħdu xej for granted, ekonomija b'saħħitha hija meta l-gvern jinvesti fin-nies fil-kwalità tal-ħajja tan-nies daqskemm jinvesti u qed investu fl-infrastruttura u proġetti kapitali u kif wara kollox dan il-gvern qed jagħmel. Is-sisin ta' pajjiżna huwa inkomplu nkomplu niggarantixxu saħħa b'xejn, edukazzjoni b'xejn, benefiċċji għal kull strata tan-nies fis-soċjetà, pensjonijiet, inċentivi għal-ħaddima u għal-mina ħaddem, izda biss. F'dan il-kas, nejnu l-kulħat f'akkomodazzjoni soċjali u wis aktar ċittadini u zazax li telejn u li għet jippjanaw biex jifformaw familja billi nofrulom liet li għandhom bżon biex jisiru sidin ta' darom biskemi mir-quma propju għal-jom. L-irwol tal-gvern fil-qasam tal-akkomodazzjoni. Imur li l-in mil-ħtieġa li jiprofdi xibka soċjali u jinkludi u il pożizzjoni tijaw ta' garanti għad-dritt li kull individu u jikollu saqaf ed-akwat, decenti u għaffordabli fuq rasu. U għarwoll indispensabli fi fizzmin tat tkattir ekonomiku u wiss aktar u aktar fizzmin meta jkonna l-inċertezza. U għafat maruf illi f'kull soċjetà daw blizjet xul bax, isu diffiċli sabiex jiksbu saqaf fuq rasom minna rajnuna tal-istat. Alek l-intervent tal-gvern sabiex ikunem provista ta' residenzi għall-akkomodazzjoni soċjali u affordabli ija ħafna kruċjali. Semmejt il-passat, kemmu importanti li nkomplu nsosnu u nemendaw għall-aħjar il-kriterji biex bekk l aktar nies fis-soċjetà li qiegħda kontinwament tinbidel u li dejjem tirrek tikrea sfidi ġodda. Għalhekk hija importanti s-sostenibilità f'dak kollu li aħna bħala gvern irdu wetqu u nagħmlu. Investiment minar sostenibilita' un-investiment kontinu għal-dak l-investiment l-inkunu għamilna, ma jiswa xejn. Semmejt l-eluf ta' djar l-inataw fil sebejnijiet u t-tmeninijiet li ċittadin li dak izmin kienu fil-fjur ta' u l-lum dawn l-istess nis war 40-50 sena joqodu fej joqodu emmek għet jaffaċħaw diffikultajiet soċjali fħajjitum, diffikultajiet min ħabba ħafna ħafna kellijema elenkaw l-accessibilta tal-iftijiet fil-housing fil estates u fil-blokok tal-gvern. ċetnejt, propjament, għaw, sur president. ħafna mill blokok ill ma il-li bnejna dak-izminijiet ħassejniex forsi l ħtieġa il-li jkunu installat lifts Iżda l-lum ed-din n-investu biex kull blokka f'dawn il-housing estates jħiġu installati permezz per ta' lifts. Pass, għara pass biex ovjament n-implementaw dawn il-liftijiet f'dawn il, il lokalitajiet u f'daw il-blokok. Alek, barra li l-autorita' ed investi fi blokok ġodda u moderni, ed-daw kol timbarka f'dan l-investiment li u tant u għamportanti u bżonju saċ-ċittadini taħna, specialment dawk li l-lum kibru u li titla, kif semme u kol kellima qabli, tlet solari, erba solari, ħames solari, bil-pass, saret fermu ferm diffiċli, mimma taletta l ta kienet erbejn kienet 45 sena izzer mill-lum. fil kostitwenza tiegħi għaj, din l-sfida għet nismaxħa mod konsistenti. U għalek importanti is sostenibilita ta' dak l-investu fiħ. Propju fil-fat, f'dawn il-jiem, qed iġu installati u koll liftijiet madwar Malta u għawdex u għanke fil żejtun fil-qasam ta' ġebel San Martin. Għawnek irrit nsellem l-l-anzjani u l-daw kolla li għaddeji minn forma ta' problema fizika. U li qed jistennew biex din il-problema li għandhom tal liftijiet tiġi indirizzata. Iżda l-lum l-iħtġijietu morre oltre mill-accessibilta. Il-pjani ta' blokok li qed nibnu l-lum u li ser nibnu fil-futur u kol naħzbu biex u kol naqtar investiment ta' kif per eżempju il-blokk kassir energy, energy efficiency. Għarajt -right? installazzjoni ta' sistemi ta' energy alternativa. Sistemi per eżempju ta' reverse osmosis, għal għas konsum ta' ilma il u fl-istasħin il-naqsu il-konsum tal plastiku tal-ħġieċ. Spazji għal parkeġi il-lum nisimaw l-importanza sa' spazju ħodor u kol, ul ul -hodor. Hodor u l-gvern u l-investiment li għetnamlu għasni li ġejjien fil-qasam tal-spazji il-ħodor. Spazju ħodor fil-madwar u għal-iċle. Għanna u kol nikonsidraw spazju ħodor fuq anki fuq il ta' daw il-blokok, liħan kunu għed nisviluppaw. Tajja pilli nsemmi inizjattivi u investiment li bħala għvern sar jikunu għed n il bħala partim il-budget tal-2023 ta' din is sena fil-qasam tal-housing. Per eżempju, aktar il-budget fu programmi differenti ta' social housing jitla madwar 30 miljon. Eżempju, ta' ħanati 3 miljon euro minnom għal-grant għal-first time buyers. Iż-żazax, illi ovvjament u ma first time buyers, f'dan il-budget tajna 10.000 euro grant, mifruxa fuq 10 snin. Skemi għal min jixtri proprjetà antika biex jironova, skemi ta' si ta' darek, sussidju tal kera semmejni qabel, u ħafna inizjattivi uħrajn illi tkellimna. Għawnek bħala persuna li għandja għal qalbi it-teknoloġija u l-użu taħħa għal beneficju u għall informazzjoni ta' n-nis. Irrit n l-autorita għal website fejn hemm miġbura kull tip ta' informazzjoni u servizzi dwar dawn l-skemi kem bil-Malti kifu kol bil-Inglis. Għalek nemmen l-teknologija għandatajn biex n-arbu l-ċittadin rib daw l jit u s servizzi li għatu u għara kollox s-servizz. Ma jkunx għadċessibli b-mod fiziku, imma jkun għadċessibli 24 sija kol-jum fil-ġemma. Nġi jissa r-reforma per se li għedin niproponu. l skopew kif t-kelmu taqqabli u għali kifetta ktarqab l-autorita taqqadjar setiġi għadġornata biex ti ir respondi għahjar għall-sfidi tal-lum kifu koll, ikoll la lodda legali sabiex biex tiġilet kontra l-abbus u tejn li l-dawk tassew u verament fil-bżon. Ma propja, xsed biddel din il-reforma. L-autorita espandi bil-funzjonijiet taħħa, taħm spezzjonijiet un furzar aj termini tal-iskemi applikabli, dan ifisser fisser li din il-liġi sejra taħti poteri l-autorita tħol fid-djar taħħa, jew amministrata minna biex twettaq spezzjonijiet, tinforza drittijiet tagħha, twettaq tiswijiet u ma natanzjonijiet neċessarji u wis iktar importanti kif samma ben tajjeb il-Ministru li nsellimlu minn hawnhekk tikkumbatti l-abbuż. Ħalli verament l-akkomodazzjoni soċjali tkun immirata verament il-dawk in-nies, il il-dawk il-familji li verament il għandhom Apparti minn dan kollu lan koll ta dan l għalli l-efficienza u s-sempliċita fl-operat u fil-servizzi lejni ċittadin. Per eżempju, meta l autorita t titħolla xolijiet biex jitjibu loqs tad ta djar jew biex tizdiet l accessibilita fil-blokok tal-housing soċiali, il-proċeduri biex jiġu ngaġġati kontratturi u traw s-servizzi u l-materjali neċessari sejkunu aktar sempliċi u efficienti. Dan għandu jwassal biex iċxolijiet tal-autorita jitlestew fil-izmin qasir ta' servista kualita ħjar u blin qas inkonvenient u dew min possibli għal inkwilini u l-komunitajiet tal-madwar. Din il-kultura ta' dew min u l-waiting list li jila amana għal-eċiren u eċiren ta' snin irridu nindirizzawa. Alek, sur president, wasalt biex naħla għonek, autorita aktar b'saħħita u effiċjenti, xif is ser aktar listi anqas listi ta' stennija. Aktar setat lill awtorità biex t-wet xoħla u t-naqqas la' bus il-qasam għal ġittan nis li t-tassew għandhom bżon zon lajnuda tal l-autorita. Proċedura ta' kwist publiku aktar simplifikat għall-autorita biex kun tista twieġeb għal bżonnijiet urġenti li jinqalaw f'dawn il-blokok għal benefiċċju taċ-ċittadin nifsu. Għalhekk l-antana u biex natu aktar setat lill-awtoritajiet biex inkunu aktar autonomi, aktar effiċjenti biex bekk inkomplu nkunu ta' servizz għan-nies. Grazzi Sur President.